Kemm il-Prim Ministru Robert Abela kif ukoll id-Deputat Prim Ministru Chris Fern baqgħu evażivi milli jwieġbu b'mod ċar u tont jekk hux se ssir elezzjoni ġenerali sal-aħħar ta' din is-sena jew le. Dwar dan il-ġurnal Malta Today fakkar kif il-kelma qed tiġri fuq fhom kulħadd il-Gvern tal-Labor qed jikkontempla li jsejjaħ elezzjoni fil-jiem illi ġejjin u li ħadd mhu se jkun sorpriż. L-ispekulazzjoni dwar elezzjoni ġenerali f'Novembru bdiet tintensifika wara li ħarġet l-aħbar il-żjara tal-Papa Franġisku f'pajjiżna ġiet posposta bir-raġuni uffiċjali tkun minħabba l-pandemija tal-COVID-19. Madankollu meta kienu affaċċati bid-domandi kemm Abela kif ukoll Fern baqgħu vagi ħafna mingħajr ma taw risposta ċara. Din l-inċertezza kollha ċertament toħloq pressjoni fuq in-negozju bil-kap eżekuttiv tal-Kamra tal-SMEs Abigail Mamo tisħaq mal-Malta Today li d-dubji dwar jekk Robert Abela u se jsejjaħ elezzjoni ġenerali għal Novembru jew le qed jixħtu il-kummerċ f'limbu u diversi negozji ma jistgħux jieħdu ċertu deċiżjonijiet għal qabel il-milied. Isaħqet illi idealment il-poplu jkollu tweġiba ċara u tonda u tinsisti li l-aħjar deċiżjoni tkun illi l-elezzjoni tiġi msejħa s-sena d-dieħla sabiex iż-żmien tal-milied jitgawda anke kummerċjalment. Hija saħqet illi ekonomikament l-aħjar għażla tkun illi l-Gvern isejjaħ elezzjoni għall-ewwel kwart tas-sena kif dan il-perjodu il-business ikun kwiet b'mod naturali. L-istess appell sabiex tiġi eliminata l-inċertezza sar mill-President tal-Kamra tal-Kummerċ Marisa Xwiereb illi minnaħa tagħha insistiet illi m'għandix tiġi msejħa elezzjoni fil-perjodu festiv. Hija sostniet illi tistenna li r-rappreżentanti tal-poplu ikunu ċari f'diskorshom u mhux iħallu l-kumpaniji u n-negozji mdendlin fil-waqt illi insistiet illi din hija imġieba inġusta. Imqarreb sħiela jew indikazzjoni jekk hux ħajsir f'Novembru jew l-elezzjoni, grazzi. Maestra, jimma le ngħidlek. Mal-Malta Today, id-direttur tal-Assoċjazzjoni ta' min ħaddem Joe Farrugia saħaq illi fil-waqt illi meta tiġi msejħa elezzjoni hija prerogattiva tal-Prim Ministru, idealment ma tiġix msejħa żmien il-festi, għalaqstant insista illi l-aħjar ħaġa l-pajjiż tkun illi jew tiġi msejħa malajr kemm jista' jkun inkella wara Jannar.